B'investiment ta' żewġ miljun u nofs ewro l-Gvern nieħda ħames boroż ta' studju biex l-istudenti Maltin wawċin ikunu jistgħu javvanzaw fl-istudji tagħhom. Dan propju tħabbar mill-Ministru għall-Edukazzjoni Justyne Caruana u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi fejn spjegaw li dawn il-boroż ta' studju huma dwar l-istudju tal-edukazzjoni terzjarja, l-istudju tal-Arti, tal-isport u dwar l-istudji veterinarji fost oħrajn. Il-Ministru Caruana qalet kif dan l-investiment huwa opportunità oħra l-istudenti biex jkomplu l-istudji tagħhom u jiżviluppaw aktar l-arfien u l-ħiliet tagħhom. Għandek l-isport, l-arti, għandek l-edukazzjoni terzjarja, għandek diversi aspetti li permezz ta' dawn il-fondi l-istudenti tagħna ħajkunu jistgħu morru barra minn Malta u jkomplu jistudjaw. Dan huwa impenn importanti ħafna, huwa investiment fl-istudenti tagħna, però huwa wkoll investiment fil-futur ta' pajjiżna. Fost l-oħrajn dawn il-boroż ta' studji mistennija jgħinu lill-istudenti biex ikunu jistgħu jsegwu programmi ta' studju ta' edukazzjoni għolja, jagħtu importanza lill-arti, jippromuovu l-iżvilupp ta' atleti bi prestazzjoni għolja li eventwalment se jirrappreżentaw lil Malta f'kompetizzjonijiet internazzjonali u jagħtu opportunità lil veterinarji isibu impjieg. Hemm borsa oħra li hija finanzjata minn fondi Ewropej fejn segretarju parlamentari spjega li din se tkompli ssaħħaħ il-ħiliet ta' dawn l-istudenti. Permezz tal-iskema Endeavor se nkunu qegħdin ninvestu 800,000 euro biex aktar persuni kollhom l-opportunità li jtejbu t-taħriġ u tagħlim tagħhom. Dawn huma fondi li permezz tagħhom nagħtu għajnuniet għal aktar tagħlim u dan huwa investiment fil-persuni, fl-edukazzjoni u aktar minn hekk f'aktar ħiliet biex ikollna aktar persuni mħarġa f'pajjiżna. Barra minn hekk se titnieda skema ġdida żgħażagħ biex igawdu minn għotja u jitalmu lingwa barranija barra mill-pajjiż.